naħseb li wasal il-ħin biex jiena nagħmel ftit riċerka ta' x'inhu l-aħjar mod kif wieħed inixxa fil-ħwejjeġ. Għax kultant il-mara qed tgergilli u tgħid li isma' il-ħwejjeġ mhux qed jinxfu sew xejn naqsu naqra l-qrid. U din riċerka li għamilt mhux biss naqset il-qrid tal-mara imma naqset ukoll l-emissjonijiet minn ġod-dinja tagħna. Għaliex? Għaliex b'affarijiet żgħar li nistgħu nagħmlu nistgħu nirrivoluzzjonaw is-sistema ta' ħela ta' ilma u ta' dawl. Eżempju, affarijiet żgħar tipo meta għandna fizzjoni nilbsu xi ħaġa u nilbsuha darba biss u nitfgħu għall-ħasir. Jiena qed nipprova l-istess oġġett nerġa' nilbsu iktar minn darba. Ja, anka l-qalzit ta' taħt. Le, qalzit ta' taħt le, ma' jeans, ejja, kemm il-darba tilbes jeans u tilbsu darba biss. Le, fimni, jien inħobb nilbsu darbtej jeans imqaru. Appunto, dik diġa qed tifranka ħafna ħafna ilma u ħafna enerġija. Apparti jekk li washing machine tajjeb minn top loader, ġibtha front loader, taf kemm tifranka dik fis-sena? 7,000 gallun. Imma mhix xejta. Anke aħna Malta hawnhekk fortunati li x'tista' tgħid għandek 10 xhur fis-sena dejjem biex jemx. Imma xorta jeżistu ħafna nies li jiena forsi għall-las jew ma jkollhomx update ma jnixfux il-ħwejjeġ barra. Mela, it-tumble dryer ovvjament taħli ħafna, speċjalment jekk ma tnatfilix il-lint filter għax dak jifrank għalek ħafna enerġija. Meta l-ħwejjeġ jitpoġġew fuq il-munxar jew il-ħabel, tajjeb, biex inkunu kuntentajt il-maja għax ma jekk tajt, jinxfu ħafna ħafna isbaħ u iktar kważi kważi healthy għaliex għax jekk inti tonxol fuq ġewwa, l-ilma li jevapora minnhom mhux li tantu tajjeb għalim nifsejna kif ukoll għall-kamra qegħdin fiha xikkrea ċertu umdita. U barra minn hekk waħda mill-iktar affarijiet li tista' wieħed jagħmel inti meta l-washing machine batta l-ilma dak l-ilma għalkemm jiġi filtrat xorta waħda jispiċċa fil-baħar. Ġifieri jekk intom ankom għalqalkom il-ħlejjaq tal-baħar, importanti li tużaw detergents li jkunu favur il-ħajja, ġifieri ma joqtlux il-ħut li hemm fil-baħar. Ħa nistaqsik xi ħaġa san. In-nagħti tiegħi għandha vizzju minn flok titfa' l-ħwejjeġ fil-washing machine toqgħod taħsilhom bida. U issa għamilt ir-riċerka forsi tista' tgħid li ftit intu jekk mhux vera. Franka żgur għax minn tixtaħ li enerġija fil-washing machine. Biss żgur qed tifrak xi 90% enerġija xi ara kemm taħli. Oh mhux hekk biss, jekk għandek flok. Jo jenna biċċa tal-platti għot qabbad washing machine sħiħa biex tagħmilha mhux taħslu bidejk dik hija l-effef ħaġa. X'ħaġa li wieħed jista' jagħmel huwa illi meta jixtri ħwejjeġ jixtri ħwejjeġ li m'għandhomx għalfejn jitgħaddu. Allura inti meta tiġi għall-mogħdija ma inti x'qed tixhel il-ħadida qed tifranka minn hemmhekk ukoll dawn affarijiet żgħar illi vera jekk. Daw li skoprejt jiena ġifi jekk intom tagħmlu ftit riċerka minn taħkom u taraw il-lifestyle taħkom x'inhu, żgur illi miftit ħabbi l-moħ tistgħu tibżgħu ħafna iktar għall-lam. Proset, san, kemm kienet riċerka tajba di, proset.